waħedha mniqta fis-solitu ħin. Fuq qatba ta' remissa mingħajr kliem qrib ġnien għaddel ta' siġra kbira warti ħammar. Tistaqsi lilha nfisha il-għaliex batit biex lilhom rat jieħdu tagħhom l-istat is-snin gerbu bla telf ta' żmien. Dilhom ħosbira bix-xenna biex tara l-ulies li lilhom kabret u bossa tant ħadet ssib. F'nofs tal-lejl ta' spiss tistembaħ għaliex tisma' l-vuċijiet għal dik il-ħemda jiksru s-skiet. Minsija m'għandha l-ħadd min iwennisa id-dwejja lilha tefgħu f'dan il